Dan huwa Miki, il-ġeru ta' 8 ġimgħat li twassal minn raġel għand l-Assoċjazzjoni għall-Annimali Abbandunati wara l-instab miksi bil-qatran. Dakinhar il-ġeru tnaddaf mill-qatran bil-konsegwenza li tilef ħafna mill-pil tiegħu u spiċċa jbati minnu ġieħ fil-ġilda. Iżda min-naħa l-oħra lil Miki salvawlu għajn li kienet mottija kollha bil-qatran. Miki se jinżamm għal aktar kura u osservazzjoni għand l-Assoċjazzjoni għall-Annimali Abbandunati fejn imbagħad fl-aħħar ta' din il-ġimgħa Miki se jibda ħajja ġdida għand il-familja li se tilqgħu ġewwa dara. Jidher li kien hemm ħafna talbiet ta' nies li xtaqgħu jaddottaw lil Miki u għalhekk l-AAA xtaqet tirringrazzja lil dawk kollha li jagħmlu dan u li dejjem jgħinu lil din l-assoċjazzjoni sabiex tibqa' għaddejja. Net News żar l-AAA fejn stajna ninnutaw diversi klieb li jinsabu mbeżza anke forsi minħabba li jkunu għaddew minn xi tip ta' abbuż. Rosalind Aġuż, attivista favur l-annimali u sanctuary manager ta' din l-assoċjazzjoni, saħqet li bħalissa fl-AAA wieħed jista' jsib ma' 80 kelb li sfortunatament kollha ġew abbandunati. Min-naħa tal-awtoritajiet hemm bżonn li jkun hemm iktar infurzar illi meta nagħmlu rapporti l-azzjoni tittieħed. Ma jistax ikun li naraw annimali maħqurin u ma jsir xejn, mhux qed ngħid li ma jsir xejn qatt imma hemm bżonn iktar infurzar. U min-naħa tal-poplu hemm bżonn li jekk iġib kelb ħażhommu għal ħajtu, inkella jġib xejn mill-ewwel ħalli ma jibqgħux ikunu vittmi dawn l-annimali tal-abbanduna. L-AAA tieħu ħsieb li l-klieb kollha jiġu mlaqmin mogħtija ikel u xorb tajjeb u jkunu invistati minn vet ta' spiss.